nkantaw flimkien l-innu ħenna lina nafuh il-koll b'vuċi waħda sabiex nagħtu introduzzjoni għal dan l-eżerċizzi ta' din is-sena li l-mulej se jogħġbu jaqsam magħna permezz ta' Monsignor of hawn preżenti. Ħenna lina mulej, ħenna lina, ħenna lina mulej, ħenna lina. Mulej nollu najsmana, għalix ħigi tamajna viniget. Ħenna lina mulej, ħenna lina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Ejju flimkien nitolbu d-dawl tal-Spiritu Qaddejs fil-bidu ta' din il-mixja tagħna jew aħjar tal-mixja ta' Ġesu magħna. Nitolbu flimkien, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min huwa ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Ħanaqraw silta mill-Vanġelu ta' San Luqa kif aħna bil-wieqfa b'rispett u bistennija tal-kelma talla. U wara li ħelsilhom lil Barabba tawlhom biex isalbuh. Huma u sejrin bih qabdu wieħed xmun minn Ċireni li kien ġej lura mir-raba id-dar u għabbewh bis-salib biex iġorru wara Ġesu. Kotra kbira ta' nies kienet mixja warajh. Fosthom kien hemm xi nisa li bdew iħabbtu fuq sidirhom u jibkuh. Imma Ġesu dar lejhom u qalilhom, nisa ta' Ġerusalem, mhux lili jibku, iżda jibku lilkom infuskom u lil uliedkom. Għax araw, qatt jiġi żmien meta tgħidu ħin dik li m'għandix tfal, ħin il-ġuf li qatt ma wilet u s-sider li qatt ma ridda. Imbagħad jibdew jgħidu lill-muntanji jaqgħu fuqna u lill-għoljiet ordmuna, għax jekk dan kollu qegħdin jagħmluh li tsokk meta għadu aħdar, mela xi jsir minnu meta jinxef. Kien hemm ukoll tnejn oħra, żewġ tirġiel ħatja li ħaduhom għall-mewt miegħu. Meta waslu fil-post jgħidulu l-qorrija salbuhom hemm, lilu u lil-ħatja, wieħed fuq il-lemin tiegħu u ieħor fuq ix-xelluk. U Ġesu qal, Missier, aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Imbagħad tellgħu x-xorti u qasmu ħwejġu bejniethom. Il-poplu waqaf hemm iħares. Waqt li l-kapijiet bdew jiddieħku b'Ġesu u jgħidu salva lill-oħrajn, ħaj salva lilu nnifsu jekk dan hu l-Messija, il-maħtur ta' Alla. Is-soldati wkoll bdew jgħadduh biżmien u resqu lejh newlulu nbit qares u qalulu, jekk inti s-sultan tal-Lud, salva lilek innifsek. Fuq rasu kien hemm ukoll kidba li kienet tgħid dan huwa s-sultan tal-Lud. Wieħed mill-ħatjin li kienu msalbin miegħu beda jgħajru u jgħidlu, int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabeż ieħor ċanfru u qallu, anqas minn Alla int ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna. Tagħna hija ġusta tassew għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna, imma dan m'għamel xejn ħażin. Imbagħad qal, Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġbu, tassew ngħidlek illum tkun miegħi fil-ġenna. Għal-ħabta tas-sitt siegħa waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-disa' sija għax ix-xemx iddalmet. Il-velu tas-santwarju ċarrat min-nofs. Imbagħad Ġesu għajja tajta kbira u qal, Missier, fidejk jien nerħi ruħi. U
u kif għalhekk ħarġet ruħu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Għalfejn mill-Covid law ħafna nies m'għadhomx iħossu l-bżonn li jmorru għall-quddiesa. Għax huma nies ħżiena. Għalfejn f'dawn l-aħħar snin bdejna nippreferu il-futbol, l-attivitajiet tat-tfal, dak kollu li jkun hemm bżonn isir u li ma jistax isir fil-ġranet ta' matul il-ġimgħa u nagħmluh fil-ġurnata tal-ħadd u ma jimpurtax għax tibqa' barra l-quddiesa għax aħna nies ħżiena. Għalfejn ħafna jistgħu jmorru l-quddiesa u jażlu li joqogħdu jistrieħu, jagħmlu xi ħaġa oħra. Għax fl-aħħar mill-aħħar anki meta ma morniex il-quddiesa għax ma stajniex minħabba li l-knejjes kienu magħluqa, ma ġara xejn. Bqajna għaddejjin, ma waqa' l-ebda kastig fuqna, anzi, li ma jkollokx impenn ieħor il-ħadd li ma tmurx il-quddiesa l-ħadd għandek sija oħra tiegħek għalmenu. U għalmin iħobb jibqa' bil-piġama minn filgħodu sa filgħaxija l-ħadd, lanqas ikollu l-problema li jrid joqgħod jilbes u jitranġa biex joħroġ. Għax aħna nies ħżiena? Le. Mhux għax aħna nies ħżiena. Imma x'ma nafux xi tfisser il-quddiesa. Għax ma narfux biżżejjed il-kopor, iż-żbuħija tal-quddiesa. U jiena nixtieq li f'dawn il-5 momenti li għandna flimkien nipprova naqsam magħkom dak li tfisser il-quddiesa, imma wkoll dak li tfisser il-quddiesa għalija personali. Għaliex għax inħoss li anki jien bħalkom qiegħed f'mixja, nagħmel mixja li fija nifhem dejjem iktar x'inhi din l-esperjenza kbira li ħallilna Ġesu. Tgħidu li x'għandu x'jaqsam dak li qrajt, il-Vanġelu li qrajt tal-mewt ta' Ġesu mal-quddiesa jekk Alla jrid nindunaw nhar il-ġimgħa. Imma jien bil-mod illum nixtieq magħkom nirriflettu ftit fuq din l-esperjenza qawwija immens li kellhom dawn in-nies illi raw lil Ġesu filli f'saħħtu jagħmel il-mirakli. Ma jista' jara l-ħadd fil-bżonn għax imur jiġri ħdejħu biex jipprova jgħinu. Persuna li kellha l-kelma ħafifa li permezz tagħha kien jikkonvinċi lil kulħadd. Persuna li saħansitra kien kapaċi iqajjem anki lil mejtin mill-mewt. U jiġrilu dan kollu. Kważi kważi iħalli lil min irid jagħmillu l-ħsara jagħmillu dak li ried. Tgħaddi tiegħu, tgħaddi tagħhom. U li seta' irreaġixxa u li seta' għamel mod ieħor biex mhux talli ma jbatix imma talli dawk li pruvaw jagħmlulu l-ħsara, ibatu huma. Il-ħsara tiġi fuqhom. U min kienu dawn in-nies? Kienu nies ħżiena? Jew dawn ukoll kienu nies illi ma femux, ma rfux, jew forsi wħud minnhom ma ridux jarfu min kien tassew Ġesu. U dawn in-nies min kienu? Kienu nies tal-familja. Nies tal-familja. Issa ħana niftakruhom x'flimkien. Semmejna l-ewwel wieħed lil, jekk tiftakru semmejna lil l-ewwel wieħed.
u ħelsilhom edna u ħelsilhom lil Barabba u lil Ġesu tawlhom biex isalb. Mela l-ewwel wieħed min kien? Barabba. Imbagħad min kien hemm wara Barabba? Taħsbu li Barabba ma kellux familja? Taħsbu li Barabba ma kellux mara u tfal? Issa naraw min kien Barabba. Kien hemm xmul iċ-Ċirinew. Xmul minn Ċirena, Afrikan dan aktar x'kien bniedem ta' ġilda skura. Li kien ġej mir-Raba, jgħidilna l-Vanġelu, flimkien ma' uliedu jgħidilna San Mark, aħna qrajna minn Salluqa, Xandru u Rufu, mela kellu familja. U fl-ittra lir-Rumani, San Pawl isemmih lil xmum minn Ċirene, lilu, lil Rufu, lil Alessandru, Xandru, u jsemmi l-mara tiegħu wkoll Evodja. Mela kellu familja. Wara xmum minn Ċirene min kien hemm? Il-min semmejna f'din l-istorja li qrajna, in-nisa ta' Ġerusalem. Daw jibku u jħabtu fuq sidirhom jgħidilna l-Vanġelu u Ġesu jdur lejhom u qalilhom tibkux lili, ibku lilkom u lil uliedkom. Mela daw kellhom il-familja. Dawk jew bħalna. Barabba xmum minn Ċirene, n-nisa ta' Ġerusalem, iktar. Kif ikompli l-Vanġelu? Jgħidilna li kien hemm tnejn miegħu, tnejn oħra miegħu, ħżiena kkundannati u li daqabduhom biex isalbuhom. Dawn ukoll serħu raskom li kellhom il-familja. U iktar jissemma fl-aħħar tal-Vanġelu u aħna ma semmejniex iċ-ċenturjon Ruman. Iċ-ċenturjon Ruman li kien qiegħed fuq ix-xogħol, dan kien ix-xogħol tiegħu, li hu wkoll kien taħt is-salib dan iċ-ċenturjon Ruman. Ejja nippruvaw nirriflettu x'raw dawn in-nies tal-familja li bħalek bħal kull wieħed u kull waħda minnkom hawn ġew. L-iskop tal-ħajja tagħna mhux għajr li nippruvaw naħdmu nistinkaw biex impoġġu din il-familja sewwa, biex ngħinuha lil din il-familja. X'taħsbu li kienet l-idea ta' Barabba? Għalfejn Barabba jgħidilna l-Vanġelu kien bniedem li xewwiex. Kien bniedem politiku Barabba. Kien bniedem illi it-tmexxija tal-Imperu Ruman, ma ninsewx li Lut kienu taħt l-Imperu Ruman, taħt ir-Rumani, u raw ħafna taħt l-Imperu Rumani l-Lut. Ħafna raw il-Lut taħt l-Imperu Ruman. Serħu raskom li Barabba flimkien marġi l-oħra għamu fuq tagħhom u qalu ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk, hemm bżonn nagħmlu xi ħaġa. U jekk maħniex se naslu bil-kliem għax mar-Rumani ma kontx tasal bil-kliem, irridu naslu biex bl-armi. Naslu bl-armi. Tant kienu kefrejn ir-Rumani mal-Lut, kienu ħafna bsejn mal-Lut, illi kellhom kienu jsejħula l-10 leġjun. Intom tafu li s-soldati Rumani kienu maqsumejn f'leġjuni. Imma l-10 leġjun kien magħruf storikament, din mhux ma nsibux fil-Vanġelu xi ħaġa li rridu nemnuha, imma din storja miktuba. L-10 leġjun kien l-iktar leġjun magħmul minn nies krudili, taqattani, eks ħabsejn ħafna minnhom. Għaliex? Għax kienu fit-tarf tal-imperu, fl-art ta' Izrael, fit-trufijiet tal-imperu, u hemmhekk kien hemm iktar il-periklu illi dan l-Imperu Ruman jista' jiġi attakkat minn nies oħrajn u bil-mod il-mod jerġgħu jirkupraw l-art li r-Rumani kienu ħadu. Allura hemmhekk kien hemm verament nies taqattani. Ejdu li intom daw kienu jiġu jidħlu ġo raħal jew ġo belt, mhux se joqogħdu jaraw hemm xi rġiel nisa jew tfal, jidħlu fid-djar li jsibu fid-djar għall-ikel tajjeb jeħduh. Ħafna drabi kienu jisilqu tfajliet u n-nisa Lot u jitilqu bihom. U mhux hekk biss, tant kienu kefrejn
dawn is-soldati Rumani li meta ma ridux min jiffittawhom, meta ma ridux min ifixkilhom fit-triq, x'kienu jagħmlu? Intom tafu li kellhom l-istendarti, issa narawhom dal-waqt ħerġin fil-proċessjonijiet tal-ġimgħa l-kbira li jsiru l-hawn u l-hemm. Kellhom l-istendarti. Intom tafu li ma kienet l-arma l-istendard tal-10 leġjon ta' dan il-leġjon magħmul minn soldati kifra krudili li kien jieħdu ħsieb l-art ta' Iżrael, iċ-ċele Sirja kollha kemm hi bis-Sirja b'kollox min għandu ftit idea ta' ġeografija. Kienet ras ta' ħanżejr, daw kienu jimxu b'ras ta' ħanżejr fuq l-asta filgħoli. U intom tafu il-ras tal-ħanżejr il-lowt lanqas biss setgħu ħarsu lejja għaliex? Għax il-ħanżejr kien annimal imniġġes. Il-qasqus u meqjus fl-iskrittura bħala annimal imniġġes u jekk tħares lejh, jekk tmissu inti tniġġes. U allura dawn ir-Rumani sabu mod kif jikinsu kull ma jsibu qudiemhom billi jgħaddu b'dan il-ħanżir b'din ir-ras u kulħadd jitlaq jiġri jaħrab. U Barabba ried illi jeħles lil Ġesu, li jeħles lill-art ta' Iżrael mir-Rumani. U x'jagħmel Barabba? Jgħidilna l-Vanġelu jiftijem ma' nies oħra u jattakkaw, jagħmlu attakk u joqtlu xi soldati Rumani u jispiċċa l-ħabs dan Barabba. Jispiċċa imbagħad jitfaċċa dan Ġesu. U l-lowt meta Pilatu jgħidilhom lil min triduni neħilsilkom lil dan, lil Ġesu jew lil Barabba. Lil Barabba ħlisilna lil Barabba u ħelsilhom lil Barabba. Issa niridkom timxu pass miegħi, pass li ma nsibuhx fil-Vanġelu, però jiena nħossu importanti ħafna. Ejja nimxu ftit, nidħlu ftit fil-moħħ u l-qalb ta' Barabba. Kif għadu qiegħed jeħles mill-ktajjen tal-ħabs. Kif għadu qiegħed jeħles mill-assa tas-soldati Rumani. Ejja nippruvaw nimmaġinaw dan Barabba x'ħass u x'ħaseb dak il-ħin. Dak il-ħin Barabba żgowr illi ħass sens kbir ta' libertà, ta' ħelsien fil-imxekkel, fil-marsos, fil-li blassa miegħu u fil-li ħossu liberu, ħieles. U intom taħsbu li dan ma ġieħx moħħu jistaqsi minnu Ġesu. Intom taħsbu li dan wara dak il-ħelsin tiegħu li huma kienx jistenna għax hu kien qiegħed jistenna l-mewt. Rajnieh il-Vanġelu tal-ħadd li għadda tal-bieraħ, tiftakru fil-Vanġelu tal-bieraħ x'ismajna li Pilatu qatel ħafna lowt u ħalla d-demmhom mad-demm tas-sakrifiċċju. Dik kienet ġejja rewixta. U waqt li kienu ta' parsi qegħdin fit-tempju se jagħtu qima lill-Alla, kienu kollha biskieken u bl-armi f'ħobbhom u moħħbija hawn u hemm biex jattakkaw lil Fortizza Antonja li kienet ħares fuq ir-rieħ tat-tempju. U dan kien hemm xi ħadd kixifhom, xi ħadd li għamilha ta' spija u Pilatu niżel bis-soldati tiegħu u qatilhom fil-post waqt li qed joffru s-sakrifiċċju fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Taħsbu intom allura Barabba illi ma ħasibx ma ġieħx f'rasu imma dan Ġesu minnu. Imma dan Ġesu kif qatt kwiet, imma dan Ġesu li Pilatu stess kien iddikjarah innoċenti, da innoċenti. Ma sib l-ebda ħtija fih għalilhom Pilatu. Taħsbu intom li Barabba ta' bniedem intelligenti li kien ma staqsix u qal imma din x'ingħid l-istorja, imma din x'ingħid l-istorja, x'inhu jiġri. U jiena nimmaġinah il-Barabba raġel tal-familja. Raġel li kien jinteressa ruħu politikament, raġel li saħansitra ma kienx biżżejjed il-kliem imma kien jinqeda bl-armi biex jasal fejn irid. Raġel li saħansitra r-rabbja tiegħu, l-aggressività tiegħu u għandna ħafna fil-familji, għandna ħafna madwar l-imwejjed tal-ikel. Għandna ħafna anki fir-relazzjoni ta' bejn ir-raġel u l-mara.
rabja, aggressività ħirġa, kultant bit-tisbejt, kultant bitħabbit tas-saqajn, kultant bit-kissir tal-oġġetti, u sfortunatament kultant anki billi nollu jdejna, mhux biss leħinna, imma jdejna. U dan Barabba bniedem aggressiv jispiċċa fuq il-Kalvarju u jħares lejn Ġesu msallab. U jisma' lil min jgħid, imma da fejjaq lill-lomja. Dan ta' is-saħħa fis-saqajn fir-riġlejn ta' t-sopop. Imma da qajjem il-mejtejn. U qagħdilhom hekk, da qagħdilhom hekk, possibbli joqgħodilhom hekk da, possibbli daqshekk kibla, possibbli daqshekk rieqed da, taħsbu intom li dad-diskors Barabba m'għamlux f'rasu. Allura x'inhu jiġri? Allura jew dan iġġennen jew nkellem xi ħaġa oħra li m'iniex nifhimha. Hemm xi ħaġa oħra li m'iniex nifhimha. Hemm mod ieħor ta' kif jiddirja mal-problemi dan ir-raġel. Għandu stejl ieħor ta' kif jipprova jikkonvinċi dan ir-raġel. Ma jużax is-skieken, ma jużax l-armi, ma jużax l-aggressività, ma jużax ir-rabja, ma jużax il-mibeda, imma juża xi ħaġa oħra. X'juża dan il-bniedem? Intom taħsbu li dal-ħsibijiet ma ġewx fil-moħħ ta' Barabba, u żgur li ġew. Ma kienx baħnan Barabba, kien bniedem intelligenti Barabba. Waqt li kienu tilejn Ġesu, jiltaqgħu ma' raġel minn Ċirene, jgħidilna l-Vanġelu, u jisfurzawh, hemm kelma qawwija ħafna, iġeluh. Kważi allura ineħħulu l-libertà lil dan xmul minn Ċirene biex jerfa' s-salib ta' Ġesu. Ineħħulu l-libertà biex jerfa' salib li ma jridx jerfa'. U li kien ġej mill-għalqa flimkien ma' wliedu x'għandu rufu. Bħalek li tkun ġej mix-xogħol u tmur id-dar u tispiċċa b'ma' wiċċek salib li int qatt ma ridtu, qatt ma stennejtu, qatt ma ħsibtu. Għax intu koll raġel tal-familja bħal xmum minn Ċirene. Intu koll għandek it-tfal li tittaħdem għalihom. U min jaf kemm seħet il-mument xmum minn Ċirene. Iwa propju dak il-ħin jien kelli ngħaddi dak il-ħin. Propju li minn daqshekk nies u żgur li xmum minn Ċirene se jmorru jaqbdu. Mhux se jaqbdu lil xi fariżew, jew lil xi soldat, jew lil xi skriba, jew lil xi saċerdot tat-tempju, le, imma jsibu wieħed ta' ġilda sewda, jsibu wieħed barrani, jsibu wieħed miskejn illi d-dubbieni dormijow diġà għal-ħmar il-makus. Dak isibu. U s-salib ħafna drabi ma dak jiltaqa'. Min jaf kemm ered ġo qalbu xmum minn Ċirene. Bħalma teqret int, bħalma neqret jien, bħalma neqirdu aħna. Aslaleb li nsibu ma wiċċna bil-fors. U xmum minn Ċirene żgur staqsa, fejn hu xmul liħor? Fejn hu xmul liħor? Dak li fl-aħħar ikla kien qal quddiem kulħadd jiftaħar quddiem kulħadd illi kien lest li jmut għal Ġesu. Fejn hu xmul liħor? Fejn hu xmul id-dixxieplu li semgħu jgħid lil Ġesu min irid jiġi warajja jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu jimxu. Semgħu dak, semgħu. Xmum minn Ċirene ma kienx semgħu jgħidha dik lil Ġesu. Imma kellu jerfgħu s-salib xmum minn Ċirene. Intom taħsbu li xmum minn Ċirene wara li reġgħu għabbew is-salib fuq dar Ġesu, taħsbu li ħarab? Jew iktar probabbli li xmum minn Ċirene baqa' tqiela wara dik il-purċissjoni traġika biex jara kif se jispiċċa dan il-bniedem li jew b'xi mod għen.
U x'mum minn Ċirene meta jitla fuq il-Kalvarju u jara lil Ġesu fuq is-salib. Żgur li f'moħħu beda jgħid u jirraġuna. Jien erfajtu s-salib. Kien baqa li saħħa nerfgħu is-salib. Jien bqajt ikbar mis-salib għax erfajtu. Imma dak is-salib sar akbar minnu għax is-salib refgħu. Is-salib refa' lil Ġesu. Dak is-salib below lil Ġesu. Id-tbatija beletu lil Ġesu. Id-tbatija kienet ikbar minn Ġesu. U x'mhu minn Ċirene jistaqsi u jgħid. Imma għaliex dan ir-raġel kellu jibati daqshekk tant li jispiċċa id-tbatija. Jispiċċa id-tbatija fiha nfisha. Id-tbatija inkarnata tħares lejh u tara biss id-tbatija. Imma għaliex? U jien raġel tal-familja. Jien ukoll raġel li għandi l-ulied u għandi mara li naħdem u nistinka lihom u jien ukoll mobbi bis-salib. U dan is-salib li jien mobbi bih naraħt il-wisq. Inħossu jibes wisq. Kultant iwa nerfgħu. Kultant iwa nieħu paċenzja. Imma kultant taqbadni rabja kbira. Kultant nibda nistaqsi imma għax jien, daqshekk nies, għax lili din il-problema tal-mart, għax lili din ir-relazzjoni mkissra, għax lili dawn it-tfal bil-problemi, għax lili il-problemi fuq ix-xogħol, għax lili. U ngħiduha, u bir-raġun ngħiduha, u qal għax mhum minn Ċirene. Imma meta tela fuq il-Kalvarju u jara s-salib li jerfa' lil Ġesu u mhux iktar Ġesu li jerfa' s-salib. X'mhu minn Ċirene waqaf jaħseb u jħares lejn l-imsallab u jgħid imma femni nix nifhem, femni. Għaliex wasalt semmek int? Xi tgħid il-nabija dejn int? Xi tgħid fuq it-tbatija tiegħi int li inti tbatija fiha nfisha? Int li ħadd iktar ma bata minnek. Int li kif jgħid il-profeta Eżajja jitqazzu iħarsu lejn wiċċek, dan jgħidu l-profeta Eżajja. F'kapitlu 53 se nisemgħu fil-ġimgħa l-kbira. Jitqazzu iħarsu lejn wiċċek. Għaliex? In-nisa ta' Ġerusalemm bdew jitħassruh jgħidilna l-Vanġelu u nitolbuha fit-tmien stazzjon tal-Via Sagra, jibkuh jitħassruh. U dan Ġesu jagħmel għalihom u jgħidilhom tibkux lili, ibku lilkom u lil uliedkom. U jgħidilhom ma tiġi żmien meta tgħidu aħjar ma kellniex tfal. Lill-muntanji tgħidulhom baqgħu fuqna u lill-orjiet tgħidulhom ordmuna. X'irid jgħid Ġesu? X'irid jgħidilhom lil dawn in-nisa? Isemmuha kemm sabiħa. Lil dawk minna li jinkwetaw bl-uliet, lil dawk minna li jixtiequ li juridhom ikunu differenti milli huma. Lil dawk minna li jixtiequ li juridhom ikunu iktar qrib ta' Ġesu, li jkollhom il-valuri tal-Vanġelu. Isemmu xejdilkom Ġesu. Ġesu jgħidilna jien għandi qalbi tħabbad bimħabba kbira likom. Tibkux lili, jien nibki lilkom jgħid Ġesu. Imma nibki lilkom mhux għax nitħassarkom. Nibki lilkom għax intom irġielu nisa kbar. Intom tixtiequ l-ġejt, intom tħobbu, intom għandkom imħabba kbira tant qawwija f'qalbkom għal uliedkom li tridu l-aħjar, l-isbaħ ġejt għal uliedkom. Ara taħsbu li Ġesu qiegħed jitħassarhom jew jirrabja kważi għalihom għax l-ulied tagħhom se jkunu ħżina le? Bil-maqlub. Ġesu ħares lejhom bħarsa ta' mħabba infinita.
bħarsa ta' mħabba li tfejjaq dik il-weġa ta' dik l-om li tittara lil-bina jew lil-binta aħjar milli jej. Tgħidu li dan kif tafu? Għalulna Ġesu stess. Ftit wara qal aħfrilhom kemm qawwija fil-Vanġelu ta' Salluqa din. Aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Aħfrilhom għax ma jaqra xi ħadd minna u ġew iħossu mhux maħfur. Għaliex għax kollha kemm aħna skużati, kull missier u kull om, kull iben, kull bint skużati. Għaliex għax aħna nidimbu mhux għax aħna ħżiena, imma għax ma nafux x'aħna nagħmlu. Għax noħorġu minn nfusna, għax ma nkunux aħna. U dak li lna meta nħarsu lejh iġibna aħna. Idaħħalna f'sensina. Inħossuna veri kemm ngħixu maskli fil-ħajja tagħna. Minn filgħodu nibdew nagħmlu l-maskli. Minn filgħodu kmieni l-ewwel ħaġa li nagħmlu mhux hekk kif nidher kif ma nidirx. Imbagħad barra l-maskli tal-apparenza, hemm il-maskli tal-komunikazzjoni. Kemm ngħidlek prosit u ġo qalbi ngħidlek prosit għax ma ġratikx. Kemm ngħidlek grazzi u ġo qalbi ngħidlek grazzi ta' din il-ħmerija li tajtni grazzi. Kemm ma nkunux aħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kemm nagħmlu wiċċ għall-okkażjoni. Nilbes maskla għall-okkażjoni. Ġesu iġibna ftana, jdaħħalna fina nfusna. U meta Ġesu iġibek ftijek, anke bil-limiti, bid-djufijiet, bid-nubijiet, se naraw. Żewġ ħallelejn imsalbin miegħu, tnejn imsalbin miegħu. Interessanti, għax kif jibda l-Vanġelu jispiċċa. Il-Vanġelu ta' Salluqa jibda b'Ġesu qalb il-midinbin, f'nofs il-midinbin. Qiegħed jistenna fil-kju biex jiġi Muhammad minn Ġwanni l-Battista, il-magħmudija tal-maħfra tad-dnubiet. U li ma kellu l-ebda dnub jgħidilna San Pawl, intefa' fil-kju f'nofs il-midinbin. U jispiċċa l-Vanġelu kif Ġesu mhux biss nofs il-midinbin, imma jieħu fuq il-kundanna tal-kriminali. Kemm hi xi ħaġa kbira u sabiħa din, u kemm insibuha bitqiela biex nifhmuha. Kemm ngħixu aħna bidwejjaq, kemm ngħixu b'rabja lilna nfusna. Intom tafu din, kull darba li nirrabjaw aħna, anke jekk nirrabjaw għall-qattusa, aħna mhux għall-qattusa nkunu nirrabjaw għalina nfusna, intom tafuha din. Ifu riflettu nara. U għejt issa jen bil-rabjajtu sħantu l-qattusa xieġrala xejn, ma meċċe, l-iktar ħarbet, għax ġoj ġirja warajja. Daqsek. L-qattusa, imma jien ġrali mux l-qattusa. Interessanti ta' għaliex aħna ngħixu b'rabja kbira ma' nfusna, għaliex? Għax ma naħfrux li nfusna ta' veru. Irriflettu naqra kemm ngħixu b'sens taħtija. Kif kollna diffikultà fir-relazzjoni sens taħtija, għandhom diffikultà tfal, ma speċjali jekk tkun diffikultà ta' saħħa, sens taħtija. U nibqgħu nġorru ħajtna kollha. ġratilhom xi ħaġa sens taħtija. Kemm ngħixu bis-sens taħtija. Kontinwament. Il-guilt feeling jikmandana. Domt fuq ix-xogħol. Ġiet il-mara għamlet għalija għax domt fuq ix-xogħol. It-tfal kienu reqdejn. L-għada jien it-tfal ġi xi ħadd minnhom jistaqsi jitlobni biex jixtri xi ħaġa. U jien tajtielu. Mhux għax għandu bżonna, le, biex ntaffi s-sens taħtija. Biex ntaffi s-sens taħtija. Il-ħin kollu s-sens taħtija. U Ġesu minn fuq is-salib illum stess tkun miegħi il-ġenna. Kemm għandna bżonna dik il-ħarsa u kemm għandna bżonna dik is-sejħa dak il-kliem li jgħid Ġesu fuq is-salib, kull wieħed u kull waħda minna fl-istorja tagħna. Xi ġifieri inkunu salvati
X'jiġifieri nkunu meħlusejn? X'jiġifieri meta ngħidu Ġesu salvani lili, Ġesu jeħlisni lili. Jiġifieri Ġesu jagħtini s-sens ta' dak li jien ma nibqax il-barra minni. Jien inkun kuntent kif jien bija nnifsi, anki bil-problemi, bid-diffikultajiet, bid-djufijiet li għandi. Kuntent daqshekk problemi li għandi iwa. Ħares lejn Ġesu. Huwa m'għandux problemi. U kif iħares lejk Ġesu? Kif iħares lejna Ġesu? Għaliex dan kollu? Nistgħu niġbruh f'kelma waħda. Però naf li meta se nsemmija din il-kelma, se ngħidu dejn kollox għax tant nisemgħuha, tant drajnija li qisha b'appoġġ jew libsa li tlaqna l-kuljum. U dan ma tibqax tagħti kasu, ma tibqax tapprezzahom. Salluqa jgħidilna kelma verament sabiħ, jgħidilna li dawk li kienu hemm, in-nisa li kienu hemm, raw din il-wirja. Jgħidha darbtejn fil-Vanġelu. Raw din il-wirja. X'irid jgħidilna? X'wirja jgħidin? X'wirja jgħidin? Il-wirja ta' dak li aħna m'għandniex saħħa inħarsu lejh. Il-wirja ta' dak li wiċċu sfigurat. Isemgħu x'irid jgħid Salluqa. Ġesu imsallab. Huwa l-wirja tal-imħabba tal-missier għalina. Tafu xi tfisser il-kelma Barabba? Tafu xi tfisser il-kelma Barabba? Il-kelma Barabba kienu jagħtuha l-lut lil dawk li kienu illeġittmi, lil dawk li ma kinux ikunu jafu min huma l-ġenituri tagħhom. Għaliex? Għax il-kelma Barabba tfisser iben bar abba. X'jiġifieri abba? Iben missieru. Bar abba. Iben missieru. U Barabba iben missieru li ma kellux missier, li ma kienx jaf minnu l-missier, jiltaqa' mal-iben ta' Alla, mal-iben tal-missier. U b'dik il-wirja Ġesu fuq is-salib li jmut u li minħabba fih jeħles Barabba, li minħabba fih jifhem x'mul iċ-ċirinew x'jiġifieri s-salib, li minħabba fih dawk in-nisa jifhmu x'jiġifieri trabbi u tħobb lill-ulied u tweġġa' anke meta ma jisimgħux. Dak il-ħalliel li ma kienx kuntent li dejjem iħoss in-nuqqas u l-vojt, dak fehem li Ġesu u tassew bar abba, u tassew l-iben tal-missier. U aħna nistgħu nħarsu lejh ma' Barabba biex nifhmu min hu l-missier tagħna, biex nifhmu kif iħobbna Alla. Din hi l-wirja. Salluqa juża l-kelma Griega teorija, teorejn, teorija. Il-kelma teorija tfisser wirja. Ġesu imsallab huwa l-wirja tal-imħabba li l-missier għandu għalina. Nikkonkludi. Mhux ta' bxejn. 15 ilu, anki jekk kelkom hawnhekk ġimgħa wara l-festa ta' San Girgor, konna kollha kemm aħna wara l-wiċċ sfigurat, wara Ġesu msallab. Kollna kemm aħna. Għax hu jagħti sens lill-esperjenzi li nġarbu, mhux biss ta' tbatija, imma fuq kollox jagħti sens lill-persuna tagħna. Meta niltaqgħu miegħu tassew, aħna nsiru tassew aħna. Inti ssir tassew int, raġel, mara, bismek kun jomok. Missier, meta triltaqa' ma' Ġesu ssir tassew int. U kull wieħed u kull waħda minna għandna xewqa profonda ġo fina biex niltaqgħu miegħu u ma' nfusna tassew. Ħanamlu 2 minutes sa 8 nkunu lesti adorazzjoni fiskiet b'Ġesu qudiemna. U nippruvaw nidentifikaw ruħna jew ma' Barabba, jew ma' Xmul minn Ċirene,
mobbin bis-salib, jew man-nisa ta' Ġerusalemm inkwetati fuq uliedna, jew mal-ħallelin li hemm fuq is-salib għaliex għax maħniex kuntenti imdejqin fil-ħajja tagħna, irrabjati ma' nfusna, irrabjati mad-dinja, aw min irrabjat mad-dinja. Mad-dinja kollha. Għax kollox dejq u kollox weġġu. Ejju nħarsu lejn Ġesu u nħalluh jgħaddilna l-imħabba u l-ħnina tiegħu. O qalb ħanina li milja sar fdejt li l-bnedmin kollha li bla tarf ħabbejt kebbes fil-lubna miġburin f'riġlejk b'nar ta' mħabbtek sabiex nerżu lejk. Ġesu ħallina niġu ħdejk fi skien biex aħna niklu mill-ħobs ta' snewiet. Fik biss il-ħajja, fik id-dawl u l-ġid, inti ta' qlubna l-eżes qalb wissi. Fl-aħħar momenti ta' ħajtek li ssint sentenza importanti. Għamel li l-lejla namluha tas-sew tagħna. Namluha tas-sew tagħna. Mulej fidejk jinnerħi ruħi. Ngħiduha flimkien. Mulej fidejk jinnerħi ruħi. Dal-misteru arku btejna, ejjew mela naduraw, u dimirit il-ġodda
il-missile jaraw li l-missirin roddu liben qalbna kollha kull tifħi lejhom mal-berik tal-qalbna imħabbitna l-fuqiti li l-ispirtu li ġej minnhom ħajru kol ġejnin għalik. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla edha il-ferħ tal-fidwa tiegħek, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Infaħru fl-imkien billi ngħidu ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santisma, imbierek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġu l-qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-mulejn tom ġnus kollha, segu popli kollha, għax kbira jitjubitu magħna, u kelmet il-mulej jiddu mal dejjem. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-lejl it-tajjeb.